Il-Ministru Owen Bonnici baqa' ma sewwiex il-ħsara li għamel iċ-chairperson tal-V18 Jason McAuliffe tul l-aħħar xhur u li wassal għal boykott min-naħa tal-Belt Kulturali Olandiża li din is-sena qed iġġorda nittitlu flimkien mal-Belt Valletta. Il-Ministru Bonnici marlu Vardan biex jipprova jerġa' jqarreb iż-żewġ tibliet kulturali Ewropej wara li l-Belt Olandiża iddistanzjat ruħha mill-Belt Maltija. Dan għamlu wara li Jason McAuliffe kien għadda kummenti li jirredikolaw il-klim li kitbet fl-aħħar blog tagħha qabel inqatlet il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia u meta ordna tneħħija tal-mafkar temporanju f'ġieħ l-istess ġurnalista. F'April li għadda, uffiċjali tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura Luvardan fil-Provinċja ta' Friesland fl-Olanda iddeċidew li ma jibatux aktar rappreżentanti lejn pajjiżna sakemm it-tmexxija tal-V18 ma titbiegħx mit-ton offensiv partikolarment fil-konfront tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-qraba tagħha. Il-laqa li saret fuq talba ta' Owen Bonnici nnifsu fi sforz biex jerġgħu jitjiebu r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi kienet ikkarattarizzata minn pressjoni kontinwa u persistenti mill-uffiċjali biex Bonnici jbiegħet ruħu bħala Ministru tal-Gvern Malti mill-aġir ta' McAuliffe. Mistoqsi għal darba 2-3, Bonnici baqa' jevita li jagħmel dan billi jgħid li hu jemmen fil-libertà tal-espressjoni u li qatt ma jasal li jiċċensura lil ħadd milli jesprimi ruħu kif jixtieq. Minn flok huwa faħħar ix-xogħol ta' McAuliffe li ddiskrivih bħala brillanti. F'mistoqsijiet minnhom Bonnici ġie mistoqsi kif inhu possibbli li huma kienx ġibet lil McAuliffe ġemp biex iwissih dwar l-attitudni tiegħu, mhux biex iċċensurah imma biss b'sens ta' deċenza. Bonnici ġie pressat ukoll dwar il-ħafna każi ta' libelli miftuħa minn membri tal-gvern kontra l-ġurnalista assassinata u dwar is-sens ta' biża' li nħoloq wara dan l-inċident. Mistoqsija minn xi ġurnalisti x'kienet tkun ir-reazzjoni tagħha f'ċirkustanzi simili, uffiċjal tal-Belt tal-Vardan qalet li jitos ferm il-valur tal-libertà tal-espressjoni, iżda li qatt ma kienet tasal taċċetta jew tiskuża aġir bħal dak ta' Jason McAuliffe. Ikompli tinsisti li kieku seħ xi ħaġa simili f'pajjiża kien ikun hemm l-inkwiet. Temmet tajt għandna DNA differenti. Waqt il-laqa saru diversi talbiet lill-Ministru biex meta jirritorna Malta jitlob lill-Fondazzjoni biex toħroġ tqarrija biex tiċċara l-fatt li jiet ikkundanna l-qtil ta' Caruana Galizia. Bonnici qal li ħadd f'Malta ma jrid qtil, iżda kulħadd u liberu li jgħid li jrid. Fl-aħħar tal-laqa wara l-istqarrijiet repetuti ta' Bonnici li hu jemmen fis-sħiħ fil-libertà tal-espressjoni u kien sfidat biex propju juża l-libertà tal-espressjoni tiegħu u jgħid x'ħaseb hu dwar Jason McAuliffe. Iżda u qal li kien ġar risponda dwar dan.